Ftemp ta' ftit xhur ħajtin qalbet ta' taħt fuq, tfint li ż-żewġ uliedu għaddejt mill-istess dulur li għexet il-Madonna. Dinja Kristina Borċ għamla li f'sena u nofs tilfet żewġ uliedha subien l-omma, l-oħta u żewġ ħuta rġiel. Iżda l-aktar episodju li ħalli l-impatt negattiv kien dak tal-mewta uliedha Stanley fl-età ta' 46 sena u Antoine ta' 49 sena, episodju li deskrivitu bħala stallet li nifdila qalba. Il-weġa qas nista' niddiskrivija x'tant tifonda, tant tkun fonda fil-qalb tal-omm. Għax dawan kien meta jkunu għadhom miegħek, tarahom ibatu, l-omm ħa tħossik ħafna ħafna. Ħseb iktar minn ulieda tkun qed tħoss, qed tħossom jiddispjaċika għalihom. Kristina semmiet kif weġġa akbar kienet meta organizzat il-funeral ta' ulieda stess, stqarret li suppost ulieda difnu lilha u mhux hi difnet lilhom. U xokk kbir. U taddi minn l-esperjenza tal-funeral ta' uliedek il-ħajja tinqalb ta' taħt fuq, tinqalb fis-stat ta' saħħa, l-affarijiet ma jibqgħux kif ikunu. Leħem miksur l-om għaltinna li f'dawn is-sminijiet ta' sweet il-qalb hija ħalliet f'idejn il-mulej. Il-mulej jagħtlu mulej. Meta mit li t-tini wieħed. Għatlu dawk inti tajtom li, selliftom li, u metu għaxbok, seħjaħti l-omu. Iżda Kristina semmiet li ta' sikwit id-du lejn is-santi ta' ulieda u toqgħod tiftakar fil-memorji sbieħ li kienet qatta magħhom. Waħda qatt manku, inħoss il-preżenza tagħhom miegħi għax anki nkellimhom fil-għodu ngħidulhom bonġu għand, Stan, bonġu. Jew per eżempju nkun se nsajjar xi ħaġa ngħidulhom salamun illum sal x'kienu jħobbu jsajru. Hawnhekk saħqet kif ta' sikwit tmur iċ-ċimiterju tixel xema liż-żewġ ulieda fil-waqt li tgħid talba rruħhom. F'jum id-duluri Kristina qalet li bħal Madonna hija rat li l-ulieda jindifnu qabilha. Qalbi bħalissa tibki qiegħda u vordiri jaħseb wara l-Madonna kemm tibki magħna f'dan id-dulur li jkollna l-ulied nidfnuhom qabel ma nindifnu aħna. Mawan Jusija qalet li trid tagħmel kuraġġ lil dawk l-ommijiet u missieriet kollha li għaddejjin minn xi esperjenza simili biex jagħmlu kuraġġ u qatt ma jieqfu jgħixu ħajjithom għax l-affari tiġi għall-għar. Billi nagħmlu l-kuraġġ aħna stess u kif diġà qed l-għajnuna tagħna hija ma hija totor, tinstabad. Tispiċċa naħseb warajhom fil-qabar. Imma mhux dak il-mod mbagħad irridu x'isma' x'kif għatlek. Baqalek ikkun baqanna skopa għal xiex qed ngħixu. Fil-waqt li biset is-santi ta' wlieda li ġġor magħha ta' kuljum u kull fejn tmur, ħallejna lil Kristina tiftakar fil-memorja ta' Stanley u Antoine fil-waqt li tkompli tgħix ħajjitha anke mal-unika tifla u neputijiet li baqala.